It-tnejn filgħodu ngħatat l-aħħar tislima l-Edwin Grech, ex-Ministru fi żmien il-Gvern tal-Frezzant u professur tal-ġenekoloġija. Edwin Grech li huwa missier Karen Grech ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Lurd f'San Ġwan dan wara li fit-tmiem il-ġimgħa saret ċeremonja funebri fiż-Żebbuġ Għawdex. Il-professur Edwin Grech miet nhar l-Erbgħa li għadda fl-età ta' 94 sena, professjonist mediku li kien deskritt bħala bniedem umli u li kellu fidi sħiħa falla. Fl-omelija tiegħu il-Vikarju Episkopali għad-Djakonija Monsinjur Charles Cordina stqar li Edwin Grech kien xempju ta' mħabba ta' missier li kellu għal qalbu mhux ftit il-prinċipju fejn ħajtu jipprova jgħin il-ħaddieħor iżda wkoll bit-trawma tal-mewt ta' bintu. And he used to go to the cemetery there, stay quiet, alone, to find strength in his daughter who he knew was with God. U dawn huma l-affarijiet sbieħ li kapaċi aħna kull wieħed waħda minna nagħmlu mingħajr trombi ma jarawniex, mingħajr ritratti fuqna. Imma nagħmluhom għax nemmnu fihom. Għax nemmnu fihom u jtuna l-qawwa. U għalhekk sabiħ kif qed ngħidu dawn l-affarijiet sbieħ fuq Edwin, ħaġa sabiħa li fuq biedna fuqna. Meta jiġi dan il-mument Alla jgħidu dawn l-affarijiet sbieħ. U Alla li meta nitru quddiem Alla nerġa' jgħidilhom dan l-essenzi. Quddiem Alla dan l-essenzi. Preżenti għal-funeral kien hemm il-familja tal-professur Grech, attenda wkoll in-neputi ta' Edwin Grech, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, flimkien ma' martu Anne Marie, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista l-eks Periġi Kalaxxone u personalitajiet oħra li ħadmu viċin Edwin Grech.